Il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza enfasizzat l-importanza ta' leġislazzjoni li tipproteġi lill-individwi u lis-soċjetà mill-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni li b'mod qarrieqi sostni li interventi psewdoxjentifiċi jistgħu ibidlu l-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru ta' persuna. Fi stqarrija l-Kummissjoni fakret li Malta projbiet l-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni fl-2016 bidħul fis-seħħ ta' liġi apposta. Id-dispożizzjonijiet ta' din il-liġi li tipprojbixxi ir-reklamar u t-tixrid tal-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni mistennija jissaħħu b'emenda fil-liġi fil-ġimgħat li ġejjin. Kien propju bħallum ġimgħa meta fil-Parlament is-Segretarju Parlamentari għar-Riformi u l-Ugwaljanza Rebecca Buttigieg resqet għall-ewwel qari l-abbozz ta' liġi sabiex jemenda l-att dwar l-affermazzjoni tal-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru. Intant il-Kummissjoni Nazzjonali għall Promozzjoni tal-Ugwaljanza affermat li l-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni m'għandha l-ebda bażi fix-xjenza u magħruf li tagħmel ħsara psikoloġika bħad-depressjoni u l-ansjetà lil dawk li jkunu suġġetti għaliha. Din hija speċifikament immirata lejn persuni LGBTIQ+, b'mod partikolari individwi vulnerabbli bħal minorenni. Mhux biss hija ta' ħsara l persuni li fuqhom tiġi prattikata, iżda tikkontribwixxi wkoll biex ixxerred falsitajiet u stereotipi dwar persuni LGBTIQ+ fis-soċjetà, peress li hija bbażata fuq it-twemmin żbaljat li l-orjentazzjoni sesswali hija xi marda li tista' tiġi mfejqa permezz ta' trattament. Il-promozzjoni u l-prattika tal-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni għalhekk twassal għall-istigmatizzazzjoni ta' persuni LGBTIQ+ u tfixkel l-inklużjoni sħiħa u ugwali tagħhom fl-isferi kollha tas-soċjetà. Il-Kummissjoni qalet li matul dawn l-aħħar snin Malta għamlet passi sinifikanti l quddiem fir-rikonoxximent tad dritt għall-orjentazzjoni sesswali, l-identità tal-ġeneru u l-espressjoni tal-ġeneru. Madankollu l-prattika u l-promozzjoni tal-hekk imsejħa terapija ta' konversjoni għadha teżisti. Il-Kummissjoni saħqet li hija responsabbiltà kemm tal-Istat kif ukoll tas-soċjetà li jiżguraw li l-persuni LGBTIQ+ jgħixu f'kuntest soċjali sigur ħieles minn prattika ta' ħsara bbażata kompletament fuq l-omofobija u t-transfobija.